Kronika mara ta' 56 sena residenti ħalluqa qed issofri ġrieħ gravi u kellha tittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza wara li ntlaqtet minn vettura f'ħalluqa. Il-pulizija marret immedjatament fil-post u mill-investigazzjonijiet irriżulta li l-mara li għandha 56 sena u residenti ħalluqa intlaqtet minn vettura ta' BMW li kienet qed tinstaq minn żagħżugħ ta' 23 sena residenti l-Mosta. Il-vittma ngħatat lajnuna minn tim mediku u ttieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġiet iċċertifikata li weġġed gravi. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar dan il-każ. Mara ta' 62 sena residenti Żejtun kellha tittieħed l-isptar Mater Dei meta weġġed gravi f'inċident ta' traffiku fit-triq Alfredo Kakija Żammit iż-Żejtun. Il-każ seħħ it-tnejn filgħodu għal ħabta tas-7:15. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-mara ntlaqtet minn karozza ta' tip Toyota li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 57 sena residenti Marsa Xlok. Il-vittma ngħatat lajnuna minn tim mediku u ttieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġiet iċċertifikata li weġġed gravi. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet anke dwar dan il-każ.